Niselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza llum, programm ieħor kif wetkom dawn iż-żmijiet ta' festi. Irrid programmi li jagħtu l-ferħ imma jagħtu wkoll messaġġi iktar ta' kuraġġ kif dejjem nagħmlu imma f'atmosfera iktar leġġera għax hekk jixraq f'dawn iż-żminijiet. Anke intom li forsi qegħdin l-isptar jew għaddej minn żminijiet diffiċli nittama li dal-programm bidlilkom il-burdata l-aħjar. U llum miegħi għandi lil Triana Wild li hija artista drag, għandi lil Marvik Camilleri u lil Joslin Camilleri li tafuhom sew minn Big Brother u għandi lil Ivan Gaffiero il-kollega tiegħi f'dan il-programm. Illum jiena nirringrazzjakom li sibtu l-ħin Marvik. Qatt ma ġejt f'kuxjenza inti. Le, naħseb l-ewwel darba. Ħadd qajjem milli nagħmel kuxjenza llum mela. Illum imma xorta nibqgħu b'kuxjenza, ma ġiex bla kuxjenza. Eżatt. Jiena qabel ma nibdew inti u Joslin wara li ltqajtu f'Big Brother, veru qbiltu, spiċċajtu taħdmu flimkien, ma kontux tafu l-xulxin għattuli, kif ġraddi, ġifieri x'sibtu f'xulxin li tant ħabbejtu l-xulxin mill-ewwel? Ara, jien niftakar, meta, issa bil-fors ħanibda minn ġo Big Brother, niftakar l-ewwel ġimgħa meta kienu jirrowstjawna nkunu fis-sufonek flimkien. Kien hemm xi kumment li kien forsi Marvik ħassa fuqu, jien kint ħassejtu, kint murt fuqu qedlu Marvik. Qed inħissik li affettwotuk dan il-kumment li ġo fuqok, għax ħassajt qisu xi ħaġa tinkisir ġo fessi u minn barra ma jħibx juri, imma mingħajr ma tkellemna qisna ħassejta, mbagħad hu qellej x'kien tiftakar x'kien qedlej. Dak kien sena il, daqs għal sena. Daqs ħanalqu sena, għamlu sena anniversarju. Mr. and Mrs. Camilleri. Camilleri. U kien qellej ma duffuj, qellej kif ħassejtni, kint qed li inti saħħara, xi ħaġa kint qed li. Ovvjament dejjem nitqu, però ej raġuni, Joslin sensittiva jirnexxiela toħroġ is-sabaħ mhux fiha biss imma f'ħafna nies, ġifieri u naħseb din il-kwalità li jien ma mhux forċlu insiba ma' ħafna nies. Imma għaxawċija taħseb li qbilt magħha, taħseb li kienet waħda mill-fatturi li. Le, naħseb tmur iktar minn hekk, il-fatt li inti għandek setta values, pereżempju meta iltaqgħu il-familji tagħna, għax illum iltaqgħu il-familji wkoll, jisu ikun hemm ċertu allineament. Similaranza kif trabbajna. Kif trabbajna hekk. Pero ma naħsibx li fattur biss għax għawċija. Jina, melux fratti il-reġija t-tella dal-filmat, meta kellek għalaqt snin jakun ringrazzjak jina kont hemmhekk ma'kom jina ħabbat lek il-bib u Joslin għalt li jina qed nieħu xawer bħalissa u għattillallu daw kemm saru ħbieb għax naf li tkun ħafna għandek u isa oħtok fil-verità. Imma l-istess mod intu Ivan naħseb, intu Ivan tkunu ħafna flimkien. Naħseb xi relazzjoni hemmhekk. Le, aħna veru sirna Għazilek nġiru xawar għandek għax doħlilek xebbil ma xtex kemm imma Joslin ħatiħu xawar għandi u naħseb jekk tiġi għandek tiħu xawar u bil għandek. Ejja, inviċina x'inkalkariża, ġifieri m'għandekx bot. Mela kemm niġi ħabbatluk. Postijiet fejn tmur bil-kora. Imma rajta hekk tieħu pjaċir foħlok il-bżieża, insomma preparamenti il-mamin selmela minn hawn vera niggustaw anka illa. Pero bnejtu din u tidher mhix irrextata din is-sinerġija, jekk jien naħseb li meta tkunu flimkien taħdmu għalikom mhux xogħol u naħseb. Infatti jekk edna jien qed lukil wara s-sensiela li kien għamilna programma xulxejn, jien kint ħlift li ma naħdim maħat li nħib. Għax kint għaddajt minn esperjenza u dakinhar qed ma kien hemm ħafna nuqqos taqbel u hekk qed tara. U darba għadda xi xahar li kienet naħdmu jenu, qedlu Marvik, jien m'għandu ngħix li jien qed naħdim ma' xi ħadd, qedlu jien u int qegħdin nagħmlu xi ħaġa flimkien, laqas biss qed nirrealizza li qisha xogħol
u qed nagħmluha inkabru xulxejn fil-proċess għax inlaqqas b'sort li ħankun forsi nagħmel xi ħaġa hekk. U kurżità, intom it-tnejn issuqu dintu kollha Lambretta u Mutur. It-tnejn suq Mutur. Dek għaliex it-tnejn kombinazzjoni? Mela, kombinazzjoni. Umbat jem bis-saħħa ta' Marvi kamilt kullox nitla' Malta. Di suq Malta, x'ma jiġx suq Malta. Għax jiena qatt ma ninsa, kellna dak l-episodju qed nistenna l-posta jiena u ta' bil-kirkara niftakar u nisma' nikgusta rajt mara bil-Lambretta hekk gustuża kellha noċċali tax-xemx u ma raftiex u nisma' din Lambretta li qatt ma rajt bil-mużika d-dejja, ma qatt ma rajt. U għattara xeħlew di, un bat kif nizlet u naħet il-krax ħelma, għara di Jocelyn. U kaxa fil-ġejja għandek u bat koprejti fej toqot, insomma. Imma xaġa ħelwa li t-nejt għamlu affarijiet li huma simili minn ma tafu. Ħafna affarijiet iktar li namlu li huma simili, għanna interessi simili, pero din palma nejdu jiena fortunat naħseb li għandi ħafna relazzjonijiet fajtej li għandi jew kelli u għat għandi il-ħejn biex tikkultivu. Il-ħbeberijiet mhumiex sempliċement fuq bożoj superfiċjali. Jiena n-nies li nħibb u ndaħal imġuħajtej inħibb ninvesti ħafna ħin fihom. U dis-sena Jocelyn kienet il-ħabiba ġdida hija l-aktar ħabiba ġdida li għandi, però il-fott li jiena single u single u kiel forsi allura m'hemmx a significant other għal-ussa. Forsi l-qoddim ikun hemm, jekk ikun hemm il-ħbiberija mbagħad tiżviluppa f'xi ħaġa oħra. Allura din naħseb ukoll kienet fattur li ġalna nkunu ħafna flimkien u l-ħbiberija tagħna kibret. X'ħaġa rid ngħid fuq Jocelyn li Jocelyn min il-mod ta' kif tieqaf għal dawk il-prinċipji li temmen fihom huwa nammiru ħafna għax Jocelyn tiqaflej f'ħafna affarijiet, ġifieri meta ikelna bħal kull qed niddiskutu hekk inkabru, ġifieri taqafli, però l-mod ta' għaraf li mhux forza li forsi jiena nirreaġixxi b'mod iktar b'saħħtu. Allura hija sottili u dik naħseb waħda mill-aktar affarijiet li tagħmilna taħdem. Ma xi ħbiberija sinċira. Trijana l-ewwel qed nirringrazzjak tax-xogħol li ħadd illum biex ġejt kif ġejt, fattu mbagħad ħantellaw ir-reġija diversi trasformazzjonijiet tiegħek imma mbagħad inti bħala Tristan inti videografer bravo fil-medja, bravo. Dan iż-żminijiet qed narak libsa dik il-libsa vera sabiħa, naf li ħadd ħafna xogħol, grazzi. Kif inti għajt għax l-aħħar li ġejt ma' Patricia? Iva, moħħti ninsab tajba, grazzi inti tal-istadina u tal-li dejjem ittina pjattaforma biex nesponu din it-tip ta' arti. Dan iż-żmien iġib li ħafna hekk nostalġija għaliex huwa żmien fejn tara l-familji maqudin meta nagħtu prestazzjoni, ġifieri hekk il-komunità iktar tingħaqad u nista' ngħid li jkollna iktar peaks ukoll fix-shows, ġifieri x-xogħol fal l-arti jiżdied naqra mhux ħażin. Kollok x'tagħmel ġifieri bħalis intu Patricia tibwi. Ġieli ġratlek xi praspura x'inti ovvjament ix-xogħol tiegħek bħala arti huwa sfida l-ewwel net illum pereżempju qas irrealizzajt għat li tini ċans biex nimxi għax jiena takkuna kbira jkolli u jiena ma nistax nifmek għax jien takkuna ma nilbis għax inkissira żgur. U hemm it-tbatija biex tagħmel dak l-irtok kollu. Ġifieri mhux faċli, inti m'għandekx assistenti jew jżommulek l-affarijiet waħdek. Immaġini ġratlek xi ħaġa waqt xi show ma nafx. Ifimni kemm il-darba jew ikun għala xi żieb jew il-parrokka ttir pereżempju. Ġieli tirat il-parrokka. Ejwa, darba kelli prestazzjoni fejn kelli l-coat bżomma għamilt reveal u l-libsa kienet all right, kollox sew. U bisħana l-kolla tal-parrokka bdiet titlaq naqra, ġifieri, mbagħad iddeċidejt li nagħmel waħda hair whip jgħidulek biex intajjar xahri minflok taret biċċa xahar tar ix-xahar kollu mal-art. Imma l-komplejt ovvjament bad il-parrokka minn mal-art ikka ġejt il-bista. Jien nivvinta ħafna braspar, jiena l-prestazzjonijiet tiegħi jinvolvu naqra element ta' nar xi kultant pereżempju u ħafna qbies l-emmulaw. Darba minnhom iddeċidejt li tkun brillanti li naqbes minn fuq il-palka l-isfel għal split biex noħloq dak naqra moment drammatiku. U fil-rehearsals insomma naqra grif l-emmulaw xej kbir fil-ġurnata ta' meta kien hemm l-udjenza weġġajt ktir tsiqi u spiċċajt noħroġ mill-teatru fuq siġġu bsiq il-fuq u tittarani diħel poliklinik fit-tlieta ta' filgħodu
b'CEM fuq kollha ġibs u mbagħad qabel għamlu li l-X-ray hawnhekk kienet l-iktar qata li ħadd tal-karriera tiegħi. Għax jiena meta kont sekondarja kont nifhem naqra fl-ħadem kif għandu jidher. Minix esperta imma naf kif għandu jidher is-suppost. U minħa l-X-ray tella ritratt ta' xi ħadd ieħor. Ħsebta tiegħek. U din meta ngħidlek dissi kienet bħal karozza total loss wara ħabta. Għata li ħaddak li kienet l dik tiegħi għalli li ta' pazjenti ieħor. Hemmhekk. Triana, inti jiena nigustak għaliex inti hemm arti kbira ħafna u trid tkun veru in a way kuraġġuż biex tasal għalija xem ħafna preparamenti. Dejjem nistaqsilek di, kemm iddum biex tipprepara ġifri llum inti biex ġejt għal dal-programm joħodlok sigħat li hu. L-irtok waħdu joħodlok jisu 3 sigħat u mbagħad sakemm tilbes u affarijiet hekk. Pereżempju jien nħobb nagħmel il-kontenut ukoll fuq is-social media. Jiġifieri hemm ċertu pawżi li nikolli bżonn nieqaf biex niffilmja pereżempju l-Double Foundation u mbagħad niffilmja biċ-ċoħra bl-eyeshadow. B'kollox. U int waħdek da tagħmlu. B'kollox 7 sigħat noħodlu. Għamilux, kellek filmat, ma nafx jekk kienx tipo ta' prank għalina, jew inkella kienx vera meta waqfek xi ħadd tal-taf. Dik vera kienet jew le. Surprise, mhijiex vera dik kienet ta' xejn ta' stant, Iva rajta. Però inħadmet fuq esperjenza vera. Konti la Garibaldi unserta kien hemm il-pulizija jagħmlu checks dak il-ħin u dak iż-żmien kont kelli sidder ta' silikon, ġifieri kbir mal-steering cake. Kont minn fuq s-sfek taraw nisan aktar estravaganti u aktar skullata biex taxxa u għalli l-licenza jekk joġbok ta' sewqan. Tajtu l-licenza għalli dan inti. Għalli ma nistax narfek, tajtlu xliktar, nistan neħħilek sidri u l-parroka għalli l-għalet neħħi xej tistasmu. Based on true events. Ma nafx ġarakomx l-istess, ma nafx rajtuħx dal-video. Iwa, jien issa sirt noflu mux veru. Imma jiena dak il-ħin waqt naraħħat naqraqata, ista ħassejt ħafna li għaxet tilla miskina, speċi ta' dak is-sitwazzjoni skomdax, waqfetek waħda u kienet waqfetek. Ħabib tinselmila minna. Ħabiba, mux ta' Imma kif qed ngħidilkom ġrad vera, ġifieri based on true events. Xtaqt ir-reġija tella ritratti ta' Triana Wild, inselmu l-Patricia Tibwi, għadkom flimkien tagħmlu shows. Aħnisna chewing gum kif kontet fuq il-programm. Ma ħin kollu flimkien, nikkolabraw ħafna flimkien għax l-enerġija hija xi ħaġa li ma tantx issib bħala hawn Malta. Però fuq din ta' flimkien jiena nifhem kemm u vantaġġ meta tkun għaddej minn esperjenza bħalma għaddejna aħna u tagħmilha flimkien. Għax tista' tagħmilha ma' nies li huma ħbib tiegħek però mhux qed jagħmluha, però m'hemmx l-istess meta tagħmilha ma' xi ħadd bħalma għamilniha pereżempju jiena u Joslin għamilna ħafna xogħol jew ħafna minn din l-esperjenza li għaddejna mill-aħħar sena għamilniha flimkien. Allura hemm vantaġġ u valur fil-li tkun qed tagħmilha flimkien. Konsibt enerġija. U bl-istess mod naħseb inti. Issa nerġu naqra biex nferħu naqra nies. Joslin, jiena naf li jkollok Praspar x'qaluli waħda f'waħda. Ħajjita Prospar. Waħda minnhom ħanitolbok biss. All right, mela. Għara jiena li smajt kellek waħda. Smajt fuq il-warrani. X'ġara? Mela. Ħannibdir kim, dok kienna msifrejn, s-sadan xi ġimgħa ilu, ta' ġifieri riċenta ħafna. Dik Jan u ħabibti Idin kienna qegħdin nieħdu ir-ritratti. U Lorinda oħtoj marrutti hu naqra l-alone time. Mbagħad wara ftejt qeltilna isma' jien tlaqtax bajt nistennik. Mbagħad qedna aħna ma dudx kemmilna morna u biex naslu fejna kemm mimlu ħaxej, xu kien hemm isim spikes u hekk, ma kiennex rajnijiem mill-bidu. U Idin qalet arem, jieħa naqbad ninżil minn ġofijim għax kieku stajna murna treq itwal imma treq normoli. Sadan mel kien toħgħod iżżur baħar. Le darboħra. Għax aħna waħda darba, kull jum kamilna xi ħaġa. Mbagħad Idin niżlet u qed ngħidilkom ġiet mimlija wereq u jien qed la nizlitej, nizil jena, ok, la, mxek, jena jem bil-libsa, kullu sabu. U nizla, u jena nizla xkanojt għal, sorry, kienet ħirġa, għal warrunuj, u dawn l-spikes daħlu killa fil-warrunuj, u tittaruni najja tajma.
Il-warrun. Kellek ħafna. Imma dunċi, kelli ninżal qalzjat, ġifir literalment emmek, u ħabibtej toħroġ li xewk minn ġol warruni. Baddejna. Bħalissa, kem jien u anka barħas ħazina għanna sa' kem tlestija. Sekem toħroġa minn għal-beeps, għax kellek toħroġ il-program bil-beeps. Ħarisle, u kien għadda Rajna l-istirja. wiċna. Immaġna jina għamilt sojf, jina dik ħanejt il-kommedja li għamilt sojf nifilmja ma' Joslin. Tistaw taħsbu tlifna ċwievet u l-mobiles. Jek ma jgħidlek xkull ġima, ma ġilje u ġiljien, ħankunu onesti. Mweta għat tifilmja fuq barra, ġifiri, u tkun maġu li kħagħak il-pressures, ġifiri ċuvet law. Tbiddillem, un-bat waqaxxu gumon, killix barra. Ismani, mux faċi, għaxina t-ġrili u koll, meta tkun qed taħdem waħdek, bla xi tim bħalma jiġri barra minn Malta. Barra minn Malta jkollok anka minn iżomlok il-mikrofonu u jipproduċilek kollu. Ġifiri aħna. Meta tkun l-executive producer. Il-writer. L-assistant. Tal-content, l-assistant. U l-kamera. Inti kellek xi prospor. Il-prospor termin xejdim link. Jena ħajti ma' Joslin kolorita ħafna u kuljum bil-praspura. Dejjem xi ħaġa Praspura ġdida. ta' tfullit nistan semmilek ħafna li affarijiet li ħraqt, pero bħalissa mux jiġi xejn ġo moħħi. Jien naf li ommi kiet tafdoni per eżempju ngħid laħan sajjer per eżempju u darba ħraqtela it-toġun ħonnor. U dan jien ma kienx naf mur tfajtlu, int kien tisma' li tfallu l-ilma. U għat laqti għabba tħullu ġordan tħommor iktar u inħarqet il-portiera. U minn dik inor, law għat ma reġajna minna portiera ġol kċina, ġifiri imma biex xi wahda li. U relazzjoni mal-mamati jak imma sabiħa ħafna u niggusta xi, u meta tkun qed tiffilmja, l-ewwel ma siddeja, toħroġ naturali, però l-aħħar darba meta kont qed tarmaw il-bambin għandi kun minnhom jekk fimt sew qaltek speċa ta' tindaħalx, għax għandu li tindaħli għax tagħmel. Le, xi l-boss jeddar. Ġifiri, il-boss, ommi, trasa, ġifiri, ma rridx ngħid rossi jibsom tiskina, imma ta' rasa. U meta kien. Bħal ħafna ommijiet Maltin hija l-territorju tagħha dok u Meta kienu għet iżejnu, ertlu, toqod li xemmisek il-parejt, mur mittidek, intu kill. U trid taħdem, mommi, m'għandekx choice u trid taħdem. Tħobbok imma ma tfizdekx, tħobbok imma ma tfizdekx iżejjed. Le, Strik. Ivan, meta tara daw l-esperjenzi ħelwin, jiena niggustom għax jitkellmu b'lawċi, jiena ngħid lin-nies, jiena lawċi. Issa fil-fatt toħroġ li naturali, grazzi għalikom, għax smajtu jinħobb ħafna d-dialett. U nixtieq nafu d-dialett bil-kirkara mid-dialett, imma ma nafux għax ma trabbejċ il-naħa ta' Santalina jien. Allura aħna ma ħadd inti taf dialett. Jien trabbejt maġġoranza żurri ġifieri. Għandkom dialett. U tafu. U tħaddmu ma? Jekk nitkellem ma' xi ħadd ieħor di pereżempju simili ħafna ma' Lawċin, jekk Lawċin jitkellmu ma' Maltin, id-dialett iwafquh. Le, mhux Joslin, Joslin le. Int qajt ma' ħafna Lawċin li d-dialett iwafquh xi nitkellmu ma' Maltin. Mod naturali hekk tallimna li għandna nagħmlu l-polite form. Il-polite form tal-lingwa, però aħna forsi qed nippruvaw nagħtu platform għal dok li d-dialett illum għax fid-dinja meta il-lingwa edha dejjem tonqos, mhux tonqos, jonqos l-użu tagħha, allura naħseb wasal iż-żmien li l-lingwa tagħna li tont sinjura li għandha dawn il-ħafna dialetti u forom għandna ninkoraġġuha. L-aħħar il-birħan nixtieq nirringrazzjak għax l-aħħar programm batu li ħafna nies kemm daħħaqthom ta' bil-praspa. Għax Ivan il-prasparti huma li tiktibhom u li tiffilmjhom u tagħmilhom għax ġarek xi ħaġa oħra li jista' jkun. Le, issa ma naħseb ġaralek ġaralek x'imkien. Le, mort, missa mort, issa rajt. Ma ġax ibbuk jgħidu spiċċajtrok ma xi sitta minn nies. Eżatt, mort. Sitta ftit, Issa mort, issa drajt immurhom dawn l-affarijiet. Imma meta mort ewwel darba sharing u ma naf il-ħadd, ovvjament, tipo mek, min diħel fil-kamra tiegħi, daħlet waħda, daħlet oħra, ma kontx naf x'ħan nagħmel. U daħlet fis-sodda. Ġifieri mek vera kienet komedja. Ejja mela dik. Laqas tafa dik ta' Ruma, daħlet miegħi fis-sodda. Mela għax konna
ħanajlek ara, għalix dik kont għaddej minn diffiċi, u rrit tinsifer. U tipo hekk, battu sifirt fjumej. U għatħi rrit nitlaq ximkien fejn ma jafni ħadd. U mort Ruma, jien ma naf il-ħadd, għaw ma nafx nitkellem bit-Taljan, tu bjonit. Le, ma nafx, m'għandix idea bit-Taljan jiena. U mort Ruma l-ewwel darba, tħalt fuq il-kompjuter u sibt lukanda sabiħa bil-portieri. L-ewwel li bil-portieri, L-ewwel qabel il-portieri, imma kienet il-ħisa x'ta' Five Nights, kienet xi 55 euros. Ġara rħisa. Imma dak iż-żmien xi 8 snin ma tantx stajt naffordihom, allura ħtafta l-okkażjoni dak iż-żmien. U mort, insomma wasalt l-airport u l-da tal-van, insomma kien wieħed bil-van u beda jirkeb in-nies, jien mort, insomma u tajtu l-isem tal-lukanda u waqqafni. U bdejt ngħidlu no jien, insomma għax kienet kera minn barra għalli hawnhekk u nara ħafna qniepen. U rajt li sem tal-lukanda li tnafas, sejjaħ li xaħat ma' xmin, klajt bil-lift vera li ftikraħ, insomma, u tlajt. Dak li talaqint. U nsib wieħed jisu ċiniż qasir, bdejt li xaħġa ma fimtux, ma biex beda jitkellem, u tani ħafna ċwifet. Tattilla mi għal-bib wieħed għandi bżon tal-ċwifet, nafli għalli loker u mux loker, insomma bdejt nxambiħ il-loker, ma diġi gwarda robba, ħalt fil-kamra ma kienx istess kamra, vera ma kien sabiħa, ftaħt il-gallerija ħana rattri, insomma, u kienem double bed u single bed faċċata. U għatlaqjet wahda noqgħod fil-double bed, noqgħod niftuħ, insomma. Maħġeja. U fxil ħassitta, għat naqra fuq s-sodda tista lejla noħroġ, mur fej il-Vatikan, mur nara xi parti, jek fil-axija u jek ħanara. Insomma, jgħat fuq s-sodda u kienem mommi, ċempet l-ommi bil-WhatsApp, tarani bil-kamera, u ftaħt il-kamera, b'sad għet jinfetaħ il-bib. Għattara, nasib daħlet il-cleaner għaw jien, li taqbat u titħol, u daħlet wahda twila ma kienet gustuża ġifiri għek, u marret fuq s-sodda ta' faċċata. Għaddi xini ta' għamel, u għommi, itlaq il-barra, għax daw, kħagġa kota attenta, ġok jistaw għawdana, inti għad ximkien, bħala jistaw jihdu l il-kliw. Insomma, ma fejħammu laqas wara sekonda, daħlet oħra, mux ġifir barranija u koll, naħseb xie Filippina kienet, għabdet fetħet li l-kwilt u daħlet ħdejja. Għattilom isma, this is my room, ta' no, because this is sharing room. Mux tal-mail imma female, meta book jgħid għamilta lina mail. Għamilta mail. Ma kien hemm ħadd li jista' jgwidani u bqajt Five Nights 8 differenti daħlu li fil-kamera. Allura huma jitilqu. Huma jiġu għal-billejl. Biex ma naħġu. Ma importanti shared room concept Jocelyn. Kella portieri. Portieri korru himma, wahda waqqa minnajr. Inti il-portieri, rajtu portieri ħad. 55 euro bista kienet red flag mill-ewwel. Meta tkun f'ċertu stot li jiġi. Mindi xaħġa ħan esperjenza, jek kellu jiktib ktib. Mela. Daħlet fil-ktib dej. Jisej kolli nalaq nofsija taret bħal-laħħa ta' belqa, nixtieq ngħidu li nisgrazzi li segwu aħna aktar programmi bħallum ġimma, grazzi l-Marcos Peter, id-direttur u l-kru kollu li kolli, grazzi lil Triana Wild, Marvek, Camilleri, Jocelyn u lil Vanga Fiero, u nkunu magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.